Is-sejħa biex ikollna inkjesta pubblika meta bdiet? Kien xogħol tal-familja ta' Daphne Galizja. Mal-ewwel kellhom perspettiva internazzjonali li għamlet id-differenza kollha. Fehmu mal-ewwel illi fil-kuntest Malti ma konni sa naslu u kellhom raġun. Mbagħad irnexxielhom fuq livell internazzjonali jingaġġaw il-Parliamentary Assembly of the Council of Europe, Special Rapporteur Peter Omtzigt, li għamel xogħol trement, għamel investigazzjoni, tinsiex ukoll illi kien hemm żewġ commissions min-naħa tal-Parlament Ewropew li ġew Malta wkoll u għamlu rapporti tagħhom. Da kollu sewa biex wasalna l-punt illi ikonna il-public inquiry u saret għas sempliċi raġuni illi Peter Omtzigt għamel deadline u għalilhom fi 3 xhur di tridu tiftuha. Inkella tridu tiġu u tirrispondu il-Council of Europe. Ġifieri kien interament kienet biex din it-teddida li jisma' jew ħatamlu hekk jew nkella ħajkolkom tirrispondu l-bqija tal-Ewropa. Assolutament, assolutament. U sal-aħħar ftit ġranet, il-gvern ta' Joseph Muscat baqa' jirreżisti. U mbagħad ftit jiem qabel id-deadline ħabbar panel li ma kienx aċċettabbli. U l-familja. Għalfejn ma kienx aċċettabbli? Għax kienu nies palma namlu ħafna affarijiet f'Malta. We tick the boxes on paper. Mbagħad impoġġu nies illi ħajħallu l-affarijiet għaddejjin. Il-familja di ma aċċettatix, insistit fuq panel ta' judges indipendenti u wasanna fej wasanna. Għamlu xogħol siwi ħafna, ġifieri vera saqsew id-domandi li kellhom jisaqsu, għajtu n-nies tal-gvern, għajtu l-nies indipendenti, semaw kemm jifilħu nies. Kien hemm attentati minnaħa tal-gvern illi waqfu dal-proċess. Kien hemm l-ewwel teddid minn Joseph Muscat, isma' għandkom ċertu żmien u daqshekk. Mbagħad meta ħaw Robert Abela ipprova l-istess ħaġa, għandkom ċertu żmien, m'għandkomx extensions u daqshekk. U kien hemm mossa vera importanti min-naħa tal-imħalfin li qalulu jekk għandek problema għax aħna qed niswew l-istat, ħanamlu x-xogħol b'xejn, tibżax, imma xogħolna ħanamluh. U għandna dokument issa fidejna li mhux importanti għal Malta biss, importanti fuq livell Ewropew u fuq livell internazzjonali. Għaliex hija it's a world first din il-public inquiry. Hemm mezz tagħha fil-European Convention on Human Rights, imma ħadd għadu ma uża. Jiġifieri dak ix-xogħol li jagħmlu l-familja biex jużaw dan il-mezz legali fuq livell internazzjonali biex naslu fejn wasanna qed tagħti platform mhux il-Malta biss. Qed tagħti eżempju pajjiżi oħrajn meta jinqatlu l-ġurnalisti x'għandu bżonn isir biex ikun hemm proċess illi vera iwassal għal riforma.